Il-merħba mill-isba mal-wasla tal-President tal-Parlament Ewropew u MP tal-Partit Nazzjonalista Roberta Metsola fi skola ewlenija f'Copenhagen. Żjara li kienet parti minn vjaġġ li qed tagħmel madwar il-pajjiżi tal-Unjoni Ewropea sabiex tħeġġeġ liċ-ċittadini jivvutaw fl-elezzjonijiet Ewropej ta' Ġunju li ġej. Don't underestimate the importance of you having the possibility to make a difference. And that you can choose who for the next 5 years will decide the direction that Europe will take. Iż-żgħażagħ kellhom iċ-ċans li jagħmlu mistoqsijiet lill-President tal-Parlament Ewropew dwar it-temi li jinteressawhom fosthom kif l-Ewropa qed tindirizza t-tibdil fil-klima, il-liġijiet innovattivi li ddaħlu relatati mal-intelligenza artifiċjali u kif l-Unjoni Ewropea qed toffri diversi opportunitajiet ta' studju, xogħol u esperjenzi f'kulturi differenti. Hija qalet li żgħażagħ huma l-aġenti tal-bidla u ħeġġithom jersqu l quddiem, jisemmaw leħinhom u jinvolvu ruhom fil-politika. Intant, l-MP Maltija ltaqgħet mal-Speaker tal-Parlament Daniż u kellha wkoll numru ta' intervisti ma' stazzjonijiet Daniżi. Iż-żjara tissokta tard it-tlieta filgħaxija b'laqgħa mal-Prim Ministru tad-Danimarka qabel il-laqgħa tal-Kunsill Ewropew ta' nhar il-Ħamis.